Ministru Joseph Muscat appella li tiġi eżaminata s-sistema tal-ħruġ tal-kontijiet tad-dawl ħalli bekk isir it-titjib li jkun ta' vantaġġ għall-konsumatur. Dottor Muscat għal dan waqt li kienet jindirizza l-ftuħ tal-ġimgħa għas-Servizz Pubbliku bit-tema Servizz Pubbliku għand kulħadd kullimkien, fejn saħaq illi peress li l-konsumatur ma jridx jistenna x-xhur sabiex jirċievi l-kont tad-dawl, żdiedet l-effiċjenza fir-regolarità tal-kontijiet tad-dawl. Għal dan il-għan il-Prim Ministru wieħed l-impenn tiegħu sabiex jekk ikun hemm lokal titjib f'din is-sistema din issir. Fl-okkażjoni tal-ġimgħa ta' attivitajiet tas-Servizz Pubbliku, il-Prim Ministru kellu kliem ta' tifħir lejn il-ħaddiema li jiffurmaw parti minn din il-magna tant importanti għall-pajjiż li permezz tagħha tul dawn l-aħħar 5 snin Malta rnexxielha tagħmel kisbiet importanti fosthom titjib fl-ekonomija. Dottor Muscat spjega kif mill-bidu nett is-Servizz Pubbliku minn stadju bikri ara fl-attitudni li għandu dan il-Gvern kontra l-status quo u għalhekk minnu fih adatta għalija. Fakkar kif is-Servizz Pubbliku huwa ċavetta sabiex titwettaq il-viżjoni tal-Gvern illi minnha jkun qed igawdi kulħadd. Brabta ma' dawn l-avvanzi, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Cutajar semma kif tul dawn l-aħħar snin is-settur pubbliku ra qabża kbira fejn min wieħed mitluq u minsi minn kulħadd. Illum il-ġurnata dan qed jiġi mfittex minn ħafna fejn saħansitra ta' kull xahar aktar minn 3500 ruħ jirrikorru għall-arrieda għal wieħed minn fost il-firxi wiesa ta' servizzi li joffri s-Servizz Pubbliku u fl-istess waqt il-linja telefonika 153 tilqa' aktar minn 30,000 telefonata fix-xahar. Brabta ma' dawn ir-riżultati, is-Sur Cutajar qal ma' news li jeħtieġ li nżommu r-ritmu li qbadna billi nkomplu ninvestu fil-kwalità kif ukoll fil-ħaddiema tas-Servizz Pubbliku. B'xhieda ta' dan kienet it-tneħħija tal-kuntratti definiti. Libna il-kuntratti minn wieħed indefinit wieħed definit għal wieħed indefinit. Ma kienx ġust li l-ħaddiema fis-Servizz Pubbliku ikunu stmati second division meta mqabbla ma' ħaddiem oħra. Dan m'għandux ikun. U allura kemm l-investiment fin-nies, kemm l-investiment fil-proċessi, kemm l-investiment fit-tnaqqis tal-burokrazija, kemm l-investiment fit-teknoloġija iridu ikunu sinkronizzati, irridu jkunu maqudin flimkien biex nilħqu l-għanijiet tagħna, biex nilħqu l-viżjoni tagħna li waslu s-servizzi pubbliċi għand kulħadd kullimkien. Waqt l-indirizz tiegħu, is-Sur Cutajar spjega kif tul dawn l-aħħar 5 snin kien hemm tnaqqis drastiku ta' 65% fi żmien sabiex jiġi proċessat tender. Bħarsa lejn dawn ir-riżultati, is-Segretarju Permanenti Ewlieni qal li l-pass li jmiss jinkludi riformi oħra f'diversi dipartimenti li jkun hemm aktar aċċessibilità online għall pubbliku kif ukoll li permezz ta' investiment qawwi mit-teknoloġija. Inkomplu noqorbu lejn il-prinċipju li wieħed jikteb id-dettalji tiegħu darba biss li ma tarif ikun aċċessibbli għad-dipartimenti kollha tal-Gvern u jevita l-iskariġ żejjed.